Għal sen oħra irritornat Fairyland Malta li għal dawn l-aħħar snin libset lil Belt Valletta bil-libsa tal-miliet sabiex toffri opportunità ta' divertiment tal-familja kollha minn Pjazza Tritoni sal-Fosos tal-Furjana. Din is-sena Fairyland hija mtella mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u qed tara wkoll qatt ta' attrazzjonijiet ġodda. Dwar dan tkellimna ma' Rodrik Zammit li jaħdem fit-taqsima tal-avvenimenti tal-MTA. Bħal-awtorità ħassejna ħtieġa li nżidu ma dak li jenna nibnu f'daw l-axħar 5 snin. Fej, ovvjament, fej Tritoni għanna l-attractions li kunaw s-soltu bħal Ferris wheel Carousel u għanna attraction u kol ġdida fejn tattira tfal zar sa 8 snin. Huwa spjeganna wkoll x'inkludu dawn l-attrazzjonijiet ġodda li jnaqdu ma' dawk li huma tant infittxija mill-pubbliku. Din sena ħassejna l-ħtieġa li nkabru wkoll l-erja ta' fejn hemm il-Fosos, apparti l-Ice Ring u l-Kaja Slab għandna 3 attractions ġodda fosthom slide għal tfal kif ukoll għall-adulti u mbagħad għandna wkoll żewġ attractions għat-tfal f'sali ta' ivarjaw bej 2 u 8 snin bħal quad bikes għat-tfal u karusell fuq is-silġ, ta' parti fuq is-silġ basically. Għalinna wkoll kif hemm bankarelli tal-artiġjanat, lob differenti kif ukoll bankarelli blikel u postijiet ta' rikreazzjoni, xi ħaġa għall-familja kollha.